Deputat laborista Leo Brinca saħaq lil konferma li l-pubbliku ser jiġi konsultat biss wara l-inbnew ċmieni tal-estensjoni tal-Power Station hija xi ħaġa li għandha tħammar wiċċ mhux biss il-Mepa iżda wkoll il-Lorenz Gonzi u Mario De Marco. Leo Brinkat qal li dawn it-tnejn iġorru responsabilità politika għal dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ambjent f'pajjiżna. Fl-istqarrija wasit jgħid li konsultazzjoni wara li tkun saret l-anzjoni tagħmel biss farsa mill-proċess ta' konsultazzjoni. Kwetanti kemm naqret il-MEPA anke reazzjoni tas-Segretarju Parlamentari Dr. De Marco. Dawn bażikament qed jgħidu li ammissjoni fil-fatt min-naħa tagħhom li minkejja l-bini ta' ċmieni qed jgħidu li l-permessi ambjentali qatt iridu joħorġu u qed jgħidu li qatt li tissir konsultazzjoni mal-pubbliku. Jiena minn hawn toħroġ il-mistoqsija naturali. Jekk mill konsultazzjoni mal-pubbliku mill-istudji ambjentali jirriżulta li ċmieni humiex tad-daqs jew it-tul adekwat, x'sejjer jiġri dan kollu? Brinkat qal li r-residenti tal-inħawi ser ikollhom iħallsu b'saħħithom minħabba li t-teknoloġija li ser tintuża għadha ma ġietx ittestjata. Leo Brinkat qal li bl-aġir tagħha il-MEPA hija ħatja u kompliċi. Meta il-gvern kien se jagħmel landfill għall-iskart perikolus, ma tħallix li jinbena l-landfill għax ma kellhomx il-permessi ambjentali u dan ilu jistenna l-permessi 7 snin. Issa f'dan il-każ il-permessi ma nħarġux u diġà l-gvern intrabat li sa mejju tas-sena d-dieħla l-impjant ta' Delli Mara se jibda jaħdem.